kemm aħna verament persuni li qegħdin infittxu li neħtlu faqda ta' mħabba ma' dawn ħutna. Inti li int nisrani u trid il-Ġesu ġbija tiegħu imsalba fl-iskola, fl-isptar, fl-uffiċċju tal-gvern, fil-post pubbliku. Inti qed tfittex lil dawk li huma msalbin fil-pubbliku il-foqra ta' żminijietna. Int jew aħna l-foqra minnihom problema politika, problema ta' partit, problema ta' liġi, problema soċjali. U mhux Kristu li qed ibati, Kristu li nitnelħu, Kristu li ntimurandu, Kristu li miegħu irid naqsam il-ħajja tiegħi. Għax ħafna drabi aħna ġibna eżistijaj in-nies mislubin illum bil-gwaj tal-ħajja bħala problema u nsina li huma persuni. U allura rridu nistaqsu l-nafusna. Aħna rridu l-Ġesu mislub fuq iġbijat fil-postijiet pubbliċi u qegħdin inwarbu aħna stess. Qegħdin inwarbu aħna stess. Il-dawk li għaddejjin mill-problemi minn faqar reali fil-ħajja tagħhom. U dridu nistaqsu għalinna bħala knisja mo speċjali bis-serjetà. Mhux nitfu responsabilità ta' danna fuq il-kappillan, fuq xi kummissjoni fil-parroċċa, fuq l-isqof, fuq il-patrijiet, fuq ma nafx min. Int li qed tisma' dal-ħin, int kif qed tfittex il-Ġesu mislub f'ta' madwarek. M'hemmx għalfejn tmur il-bot, il-ġirien tiegħek jista' jkun li hemm Ġesu mislub fihom. Il-ġirien tiegħek jista' jkun li hemm xi ħadd li huwa waħdu qed ibati din is-solitudni bħalma Kristu sab ruħu waħdu fil-Ġetsemani fuq is-salib huwa l-mislub tiegħek. X'jiswa li inti trid turi dan minn barra meta mat m'intix tibni relazzjoni ma' Ġesu qed ibati llum il-ġurnata. Kif qalilna hu kull ma għamiltu ma liżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. U allura rridu nistaqsu bis-serjetà. Nix nagħmel ħafna enfasi fuq dil ħaġa. Ejjew nieħdu l-maħabba u r-relazzjoni tagħna mal-foqra bis-serjetà. F'pajjiżna eżistijaj għandna pjagi sħaħ li ħafna drabi maħniex nitkellmu dwarhom. Hemm min ma jaqbillux jitkellem dwarhom, hemm min jistħi jitkellem dwarhom. Hemm min ma jridx jisma' għax irid ibella jenna illi kollu sejjer tajjeb, gidba mhijiex verità eżistijaj. Għandna l-pjaga kbira ta' droga eżistijaj li fil-verità x'qegħdin nagħmlu dwarha bħala nsara. Għandna l-pjaga tal-prostituzzjoni x'qegħdin nagħmlu dwarha anke bħala knisja, bħala komunità ekklesjali. Bħala knisja mhux qed ngħid jiġifieri x'qed tagħmel l-isqof x'qed tagħmel kurjetà, imma x'qed tagħmel int li int nisrani jekk għandek il-possibilità li tgħin dal-persuni biriskji kollha li hemm magħhom. Għandna l-pjaga ta' tant persuni li qegħdin jiġu abbużati anke li jiġu minn barra minn Malta biex ikunu sfruttati b'mod sesswali. Eżistijaj. X'namlu fuq dawn l-affarijiet. Problema pjaga ta' persuni li jilabu huma foqra wkoll ta' żmien eżistijaj li jfaqru familji sħaħ minħabba l-vizzju tal-logħob. Għandna l-pjaga tal-użura eżistijaj. Persuni li jieħdu ma' xogħol il-persuni oħrajn iktar ma' robatu jkissruhom li jwaslu għal mument ta' teddit taqtil u tant dbatija oħra. Nafx qed ngħid eżistijaj. U jekk xi ħadd minnkom għadda minn din il-pjaga din il-problema jaflu mhux qed nikdeb u m'iniex qed niseġera. Dawn huma kollha Ġesu li qed ibati wkoll f'daw iċ-ċirkustanzi. X'qed nagħmlu ħbib tiegħi? Irridu li l-kurċifissi jderu dawn aħbuhom, dawn ukoll iridu nurhom, dawn ukoll irridu jkunu Kristu mislub li rridu nikxfuh fis-soċjetà tal-lum. Ħalli nħarsu lejh, ħalli npoġġu jdejna fuq il-pjagi ta' Ġesu fis-soċjetà, il-pjagi soċjali ta' Kristu. Ħalli nkunu nistgħu verament nħobbu l-Ġesu f'daw iċ-ċirkustanzi kollha u nġibu l-qawwa tiegħu li tifdi, il-qawwa tiegħu li tfejja. Pjaga eżistijaj ta' persuni li huma msawtin, dawn ukoll huma Ġesu fi żmienna, minnu msawat fi żwieġ. U ma jistax forsi joħroġ minn dik is-sitwazzjoni x'm'għandux fejn imur, m'għandux finanzi biex jgħix, huma pjaga. Il-pjaga f'soċjetà tagħna eżistijaj ta' persuni li huma rifuġjati klandestini li ma kienx ix-xewqa tagħhom li jiġu hawn għal xi raġuni oħra qegħdin hawnhekk u qegħdin għaddejjin minn dak li huma għaddejjin. Hija tbatija wkoll ta' Ġesu eżistija llum il-ġurnata. U forsi l-mod kif aħna nitkellmu mhuwiex dejjem nisrani. Il-pjaga ta' razziżmu eżistija li tidħol b'ċerta mentalità minn uħud li rridu daħluha f'pajjiżna l-mod kif jitkellmu, l-mod kif iġibu ruhom. Illi aħna nibdew nagħmlu diskriminazzjoni ma' nies skont ir-razza u l-lewn tagħhom. U ma nifqu narawhom bħala ġbija ta' Alla. U mbagħad irridu ġbija ta' Ġesu li tidher. Imma qegħdin inkissru aħna din l-istess ġbija ta' Ġesu f'dawn in-nies.
Pjagi oħrajn eżistijaj ta' familji li qegħdin jitkissru. Familji li qegħdin jitkissru. L-adulterju eżistijaj li sar ħaġa xi kuntant issib min jgħidlek mhux hekk fader, mhux kulħadd hekk, parti li għagidba mhux vera wa kulħadd hekk. Però vera li għandna diversi li huma hekk. Illi dak telaq il-dik, dik telqet il-dak, u mbagħad marru flimkien, trabi minn xulxin, ma letteralment il-ħajja relazzjonijiet u żwieġ li titkisser. Il-viżjoni ta' sessualità tal-bniedem eżisti, llum kif nesprimuha, kif inħarsu leha, kif nevalwawha f'dik li hija l-verità fejn jidħol l-orjentament sesswali. Hija wkoll sitwazzjoni oħra ebs eżisti. Għandna lista iva ħbieb ta' ċirkustanzi li aħna rridu naraw anke f'dawn kollu l-Ġesu li b'xi mod ukoll qiegħed ibati. U allura ħbieb aħna rridu mill-qalb, mhux biss ninsistu li Ġesu jibqa' fl-immaġni pubbliċi tagħna, imma rridu nsibu lil Ġesu mislub fix-xena pubblika tagħna. Irridu nsibu l-Kristu li qed ibati f'dawn ħutna u naraw aħna sejrin nagħmlu. Ġesu mislub eżistijaj u dak li lilna jfakkarna fl-iktar ħaġa importanti fil-bniedem li jisalva ruħu. Ir-raba' punt. Kristu ifakkarna fuq is-salib is-salvazzjoni tal-bniedem li jisalva ruħu. X'iswa li rridu Ġesu kurċifiss imdendel mal-ħitan meta mbagħad aħna il-ħajja tagħna inqisuha biss l-qabar u mhux lil minnu. Meta aħna donna qegħdin nibnu ħajja fuq dil-art fis-soċjetà tagħna li isna qatt ma ħnintemmu, li aħna l-padruni ta' kollox, li aħna sirna Alla, li l-ħajja ta' wara l-mewt ma naħsbux fuqha u laqas interessana jekk nemnu fiha. Ġesu fuq is-salib jifakkarna li aħna għandna ruħ li Ġesu miet għalina għaliex irid isalvana, ma jrid li ħadd minna jintilef l-infern. U allura li aħna npoġġu l-Ġesu mislub irridu niftakru isma' dan miet għalija minħabba dnub tiegħi biex jisalvani. Ġesu mislub jurina eżisti li aħna nies midinbin, però li maħniex maqfulin fid-dnub tagħna, li Ġesu huwa tama ġdida lina. Allura iva Ġesu huwa sinjal ta' tama anke s-soċjetà eżistijaj. Il-ħames punt. Ġesu li tkun sinjal ta' tama fuq is-salib għal soċjetà li meta tgħaddi mill-momenti jibsa li tħossha maqfula, ma tafx kif ħataqbad toħroġ minn ċerti ċirkustanzi, Kristu huwa dak li joħroġ eżistijaj mill-mewt, joħroġ il-ħajja, lura jnissel tama ġdida fil-ħajja tagħna. U kemm nies għandhom bżonn tama eżistijaj. Araw intom kemm tintaqgħu ma' nies li qataw qalbhom mill-ħajja u ħut anke suwiċidju jagħmlu. Ġesu jrid joħroġna minn id-disperazzjoni li għandna xi drabi nsibu ruħna fiha. Ħbieb. Biex naslu għal dan kollu hemm bżonn aħna mhux biss ninsistu bħala nsara li npoġġu l-Ġesu iġbieħ tiegħu jibqu fil-postijiet pubbliċi, imma rridu eżistijin nitalmu inħarsu lejn Ġesu mislub, nikkontemplawh, inħobbuh u naqsmuh mal-oħrajn. Kemm għandna bżonn mhux biss fiż-żmien tal-ġimgħa kbira, imma li aħna nirriflettu, naħsbu ta' spiss fuq il-passjoni. Forsi dina tista' tkun risposta eżistijaj, risposta personali, risposta individwali għal dis-sitwazzjoni li nqalet jekk inħallux il-kurċifiss jew le. Ejjew nikkontemplaw il-kurċifiss, mhux inħalluh hemmhekk fuq il-ħitana, imma verament nitlu f'relazzjoni miegħu bil naraw il-mulej x'għamel għalina hemmhekk, xi jfisser għalik personali inti l-kurċifiss. Ġesu mislub għalik xi jfisser. Għal uħud ifisser ħadd ma qallu jmut għalija kif qalli darba wieħed ma tlabtux fader jien tagħmel għax rid dak qalli wieħed. Dik l-imħabba, dak ir-rispett. Nuru kemm għadna ma fimniex dak li Ġesu għamel għalina. Però ma naqtawx qalbna. Ejjew ngħinu l-xulxin iskopru eżistijaj l-imħabba ta' Ġesu mislub. Ejjew l-imħabba ta' Ġesu mislub li aħna nesperjenzaw naqsmuha ma' xulxin. Kemm qed inħallu eżistijaj l-Ġesu mislub huwa wassalna lejn l-Ewkaristija. Għaliex? Għax fl-Ewkaristija aħna mhux għandna ġbija ta' Ġesu mislub, għandna r-realtà tiegħu, is-sagrifiċċju tal-Kalvarju għaliex? Għaliex aħna fil-Qudiesa l-Ispirtu Santu jerġa' jdaħħalna f'dak il-mument preżenti li Ġesu miet għalina. Aħna verament inkunu fuq il-Kalvarju waqt il-Qudiesa. Kull Qudiesa eżistijaj. Mhix ġbija ta' Ġesu mislub imma r-realtà ta' Ġesu mislub u mqajjem il-mewt.